F'anqas minn xahar mindu pajjiżna ġibet lejh l-akbar kumpanija fil-qasam tal-muniti diġitali fid-dinja. Il-kumpanija OKEx meqjusa bħala t-tieni l-akbar kumpanija, ħabbret ukoll illi ser tespandi l-operat tagħha f'Malta. Il-kumpanija internazzjonali bbażata fil-Ġappun ħabbret id-deċiżjoni tagħha li tirriloka f'Malta wara bosta laqgħat mal-Gvern. Il-kumpanija qalet li tinsab fiduċjuża li pajjiżna ser ikun il-bażi ta' aktar tkabbir għall-kumpanija. OKEx hija kumpanija dinija illi taħdem fil-qasam tal-kummerċ tal-muniti diġitali u toffri servizzi lill-klijenti tagħha fuq pjattaformi online. Il-Kap Eżekuttiv ta' OKEx Chris Lee qal li bħala kumpanija jħares il-qudiem li jaħdem mal-Gvern Malti li qed jaħdem fil-qasam ta' DLTs b'sistemi bħal Blockchain li permezz ta' regolarizzazzjoni tas-settur ser toffri serħan il-moħħ. Huwa semma s-serjetà li jimxi biha pajjiżna billi jsegwi l-leġiżlazzjonijiet Ewropej bħad-direttiva kontra l-ħasil tal-flus. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ekonomija Diġitali Silvio Schembri qal li l-fatt li pajjiżna kien minn ta' quddiem nett li resaq għad-diskussjoni tar-regolamentazzjoni f'dan il-qasam anke permezz ta' twaqqif ta' awtorità regolatorja attira kumpaniji ta' livell globali bħal Binance u OKEx. Dan huwa ċertifikat ovvjament ta' fiduċja għal dak li qed nagħmlu bħala pajjiż. Ġifieri aħna l-fatt li qed inkunu innovattivi, il-fatt li qed noffru leġiżlazzjoni li hija unika fid-dinja, qed naraw li qed tiġbed l-attenzjoni tista' l-ikbar kumpaniji fil-waqt li l-ġimgħa l-oħra ġiet l-ikbar kumpanija fid-dinja issa segwet it-tieni waħda. Is-Segretarju Parlamentari qal li dan hu biss il-bidu u ser ikunu aktar il-kumpaniji li jibbażaw l-operat tagħhom f'pajjiżna. Dan huwa ċertifikat ovvjament ta' fiduċja għal dak li qed nagħmlu bħala pajjiż. Ġifieri aħna l-fatt li qed inkunu innovattivi, il-fatt li qed noffru leġiżlazzjoni li hija unika fid-dinja, qed naraw li qed tiġbed l-attenzjoni tista' l-ikbar kumpaniji fil-waqt li l-ġimgħa l-oħra ġiet l-ikbar kumpanija fid-dinja issa segwet it-tieni waħda u dan mhuwiex it-tmiem. Ġifieri nista' ngħidlek li jekk Alla jrid fil-jiem li ġejjin ħankun qed inħabbru wkoll kumpaniji oħrajn anke minn kontinenti oħrajn mhux dak Asjatiku biss, però wkoll qegħdin dan huwa ċertifikat ta' dak li qegħdin noffru bħalissa biex nagħmlu minn Malta ċentru ta' innovazzjoni wkoll li joffru dat tip ta' servizzi. Eventwalment dawn kumpaniji li ħajħallu dħul sostanzjali għall-Gvern sabiex b'dak id-dħul mbagħad il-Gvern ikun jista' jagħmel miżuri oħra ta' fejda għall-poplu Malti. Tim Bjon, Chief Risk Officer tal-kumpanija, żied li f'Malta jara msieħeb b'saħħtu fl-industrija emerġenti tat-teknoloġija blockchain. Qal li l-kumpanija qed tħares il quddiem li tissieħeb mal-komunità blockchain f'pajjiżna, fosthom billi tipparteċipa fil-konferenza Delta li ser issir f'pajjiżna f'Ottubru illi ġej. Il-kumpanija OKEx li hija t-tieni l-akbar kumpanija fid-dinja f'dan il-qasam, issegwi l-kumpanija Binance, l-akbar kumpanija li wkoll ser tibbaża l-operat tagħha f'pajjiżna.